nistednukom ħall-segwu din il-ġrajja ta' ferħu kol. Ħalli li nintroduċi din il-ħemġa dan il-kwiet Gabriellu li senti xinxanda il-Bxara t-Tajba Nildet bajla l-bot minn kulħadd. Din Marija kien jisima kienet Marta wieħed dret. She said let me kolla Asciuta sempre Hawn wasal barraħaġ kejken għall-Marija jinfittix u hemm sitta ġo kamrita miġbura fit-talb u fiski. Malik Virginie Maria imbirkint fost il-nedmin bil-grazzja jint mimlija biħsieb il-oli dejjem kien għalek la tibżax Maria anta la grazzja Ara jinse kollok kiben u Ġesu dan isemmi Għalek insejħun dan Bil-Malti sejħunlu u jaċimu lejala Jiġrodda dan il-missiju
l-Ispirtu Santu jiġi f'wek u l-qawwa tal-Alla jagħtik għalhekk dak li ser jitwilek ser ikun tassew qaddis. Qaribtek Elisabetta hija tqila wkoll tinsab bil-ġufa fix-xurita għalija dan huwa s-siċċar. Dini dik li kienu jgħidu ma jistax ikollha tfal iżda xejn m'hemm mal-Alla li dan jagħmel ma jistax. Hawn il-qaddejja tal-mulej skont keltek ikun dak li ġej. Imbagħad telqet bil-għaġla lejn l-Olja Marija, lejn il-Belt ta' Ġuda u f'dar Zakkarija. U selmet kif daħlet lill-Elisabetta talbita biex tgħinha lilha taċċetta. Iżda kif semet din it-tislima it-tarbija f'ġufa qabżet bil-qima. U bl-Ispirtu Santu mtliet Elisabetta u bl-ħenoli qaltilha Imbirkinti fost il-nisa u l-frott ta' ġufek li ġej u mnejn ġidan għalija tiġi għandi Omm il-mulej ma li jinti sellimtlik u f'idnejja leħnek smajt it-tarbija f'ġufi qabżet u b'feħti lilek raw. Għax ħwejjeġ kbar għamel-mija jissetani u qaddis u ismu. Il-ħnina tiegħu minn nisel għal nisel ma' dawk li jibżgħu minnu. Wera l-qawwa ta' driegħu xerret li mkabbrin bil-ħsibijiet ta' moħħhom. Nisel is-setana mit-tron u għola ċkejknin. Xebba li mġewħin bil-ġid u l-onja bagħathom il-barra b'xejn. ħaħsib Iżrael il-qaddej tiegħu, ftakar fil-ħnina tiegħu għal mawwiet lil missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem.
Issa kif sar jaf Giuseppe li tqila hi Marija dan tħawat ferm u bil-bosta. Ma femx ta' min il-ħtija. Kien ġust u qalbu tajba u għalek id-dispjaċir. Iżda ma xtaqx għalix andara ma tal-post l-erba' tirien. Għalek huwa waħal frasu li lajbat fil-kwiet għalkim kontra xewqa tiju ekku xta ekku rid. Iżda kif kienu rijet għanġlu dal-lilu bil-ħom biex jifemu x'kienet jiġri u l-Marija marġu jizom. لا تنساش توعيب جوزيبي للمعدي عندك الزوم عاش لسبيرتو نزل فوقه وبهيلتو يستسيرهم داك اللي منا سيتولد بين الأول يستاهل يكون ويشان ده البشارة الطيبة هيك نطلع وهيك يكون. كيف يسام جوزيبي فانشد منه الوليد والماريا بمرت وجدتها عاش منا كان جاي فداي. Isimawni, ordni tal-imperatur! Il-kbir Cesare Augusto ta' Ruma l-imperatur ħareġ ordni lill-poplu kollu biex fraħal twelidu jmur. Hemm kulħadd irid jinkiteb din tal-ħakma ċensiment u min din l-ordni jinjora ibatti dan serjament. Issa peress li Giuseppe min nisel ta' David kien f'Betlem rid imur jinkiteb jobdi l-ordni bla dewmien. Ordni tal-imperatur! Ordni tal-imperatur! Il-kbir Cesare Augusto ta' Ruma l-imperatur ħareġ ordni lill-poplu kollu biex fraħal twelidu jmur. Hemm kulħadd irid jinkiteb f'din tal-ħakma ċensiment u min din l-ordni jinjora ibati dan serjament. Maruma mojtu Marija li issa kien daħli l-azmin li tagħti
kienet twila u ta' dbatija it-triq li waslitom sound. Iżda bit-tama kbira falla album qatt ma qataw dawn. Ma waslu ħafna għajjenin mifluġi kienu ma pruvaw ifittxu iżda kien mimli kull imkien. għadhom bla bosta l-kien. Get me
din il-ġurnata dak illi kien hemm miktub lek kien inħossni tant grata Sinjur tiegħi wis maħbub dan l-isbaħ jum għalija għax sirthom il-mulej u għandu jifti d-dinja lek jgħidulu il-feddej dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmieni qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajjien. Jiena naf li dit-tarbija li ftit dinja dak kif ġiet għatrit tgħaddi mitbatija fil-pjan tal-għadan ekrim dan l-isbaħ jum għalija sirthom il-mulej u għandu jifti d-dinja lek jgħidulu il-feddej dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmieni qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajjien. Uġi biex jifti lid-dinja min kull ħażen min kull dnub u jagħtina tama ġdida u b'kuraġġ jimla qlub dan l-isbaħ jum għalija għax sirthom il-mulej u għandu jifdi d-dinja lek jgħidulu il-feddej dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmieni qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajjien dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmienijiet qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajjien l-akbar waħda mill-ġrajjien l-weda talla seħħet bisħieħ. Dawk li nħawi ftit l-lejl dawl qawwi derfiskiet leru l-anġli fismawi
telqu lejn dan l-ar biex ima jagħtu l-mulej bambin twiled dak il-lejl. Gloria alla flori da sema, bdew vuċi ħelwa kantar, paċi f'dar din-nies għar-rida tajba, ħafmu l-morru wara. Meta twiled Ġesu f'Betlehem, l-edmaġi waslu Ġerusalemm, dawn mill-vant kienu ġejjin, kienu jidhru għajjenin. Fejnu is-sultan tal-lum Daw jistaqsu lil xi ħud ġejna u naħna nfittxu sabiex ima l-kol natu. Ma li sema b'dan ir-roli li kien tal-lulija s-sultan tħawat mal-gbara tmilu għax ħaseb li dan hu it-tmiem tiegħu. Baldassar huwa ismi tal-univers studjuż, fismewiet il-maħt kewba braġdija ferm grandjuż. Din żgur kewba speċjali li ma tidirx ta' spiss, sultan kbir żgur li twieled inqimuh kif imiss. Gaspar l-isem tiegħi u espert fil-maġija, biss dan rajt fis-sema tal-għaġeb ngħid għalija. Ħaġa fenomenali, mhijiex ta' sħarijiet, din żgur ħaġa speċjali, jew inkella ta' smewiet. Melchior jiena jisim, pajjiż ferm il-bord, kewba deret fis-sema, tiddi u qisha tirtot. Segwejt jiena dil-kewba u waslitni jasaw u biex ngħidlek issewwa sultan kbir twieled hawn. Dan l-akkom kifettuli jien smajt b'interess kbir u għalhekk jeħtieġ li tkomplu ħanaraw x'hemm bżonn isir. Morru stħarġu biċċu sewwa warfuni meta ssibuh ħalli magħkom imbagħad niġi flimkien ġie il-kol natuh. ħadaraw dan il-lejl huwa speċjali, itlu skulaw. Għax
konna aħna s-saf matana il-merħli tan-nat daw pir der jiddi qudiemna bil-biża mar kull kurat imbattajja tanġ li deru bil-bisom jiddi bħaxtemx nislu dejna u fuċi ħelwa jisbaħ minna zgur li Morru, rajja twajba dawn għalulna ħalenija Parfajjar għandkom istibu lil-Ġesu xkejken tarbija Għal-kem rajja fuq raħna Otja ċkejkna ħanatu U dar-rigal Min qalbna waqt li imal konnatu Bal-maġi segwew Sama waqteb fuq arċkejken Lil-Ġesu sabu emġew Kien dan daqxejn tarbija Fiħdan Ommu Marija Sit kull poplu kull ġens Wafrawlu deb miraw Għax int qawwi u setan Iva int l-akbar sultan Jien ftit mirra qed natik Biex sinjali jiena nurik Bħajtek int salib seġġor Għax kull ħlewwa hemm il-mor Qed nofrilek dan l-inċens Fi kull tama, fi kull wens Inti ju l-akbar qaddis Iben Alla il-qaddis Imbat kienu nwissija fil-ħolm biex jibqaw sejrin Anterodi ma jmurrux biex li raw ma jgħidulux Kif sarja ferodi Lil-maġi baqaw sejrin Blamma ġew ħajdullu Da sultan fin kien Inkorlaw bil-bosta Għaxra li daħku bir Sejjaħ l-ta madwaru Forsi xi ħati Għajduli xtafu intom Xem fil-kodba miktub Fuq da sultan li twielet U għalija u mistur
skont ma ħabbru l-profeti sa mill-ewwel żminijiet. Hekk hemm miktub fil-kotba fuq dawn il-ġrajiet. Betlehem, Betlehem, Ar ta' Ġuda, int li żar fost l-bliet. Minnek għażel li twieled is-sultan ta' kull saltniet. Mem lebda sultan ħliefi f'ta' Ġuda l-artijiet. Għalhekk jien ħtieġ li nsibu ħaneħles mill-inkwiet. Soldati morru fittxu ġewwa Betlehem l-uliet. Subien minn sentej l-isfel waqtluhom bl-ebda ftiet. Imma jak kbir sultan Erodi, jekk isir kif intaħat, ħafna innoċenti jmutu. Kbir tagħhom ikun lat. ħajmutu l-innoċenti, basta u ma jaħrabx minn fuq is-saltna tiegħi u jien ma niġġarrafx. B'terodi l-ħsibijiet lil Ġesu dan rid joqtol. Ħajjeħles minn kull inkwiet. Giuseppe, ħaffef u l-għaddumx, Erodi qed jitkixxef, lil Ġesu qed ifittex. Isa Giuseppe, fittex ħaffef jeħtex minn hawn tmur, art il-farawn iżżur, fittex u lil Marija u lil Ġesu tarbija. Erodi ja Ġesu għammet fiċċija biex jgħidu kien lest li jgħata l-kull tarbija. Għalek l-anġlu wissijom u trid talla urjum. Giuseppe, ħol Ġesu l-Marija, għax bħalissa qed tiġu fiċċija. Ħaffu Isa, fl-art ta' Eġittu morru, ma'kom qisu x-xejn ma ġorru. Mhux ħaddumu fejn intom sejrin, għax ta' Erodi il-ġranet huma mawdudin. L-anġlu maru telqet dik id-dija, Giuseppe kien pront qajjem lil Marija, għalilha b'din tal-anġlu twissija biex lejn l-Eġittu jmorru bit-tarbija.
ħalqilhom għal-purifikazzjoni tagħhom. Tempju ma majru u ħadu l-binhom magħhom. Skont ta' Mose il-liġi kellhom jippreżentaw b'ringrazzjament lil Alla ridu jikkonsagraw. Tempju il-bib xweja hem resa l-lejom min moħħom għadda elf ħsib dan xweja x'mumkin jismu raġel twajjeb u ġust li lu l-ispiritu nebba ġi biex l-Alla jistebba. Tifel ustu wolla l-fuq imbagħad u fommu fetaħ li jażmin kien magħluq. Ħalli issa o Sidi għaddejk emur fis-sliem għax raw issa għajnejja dak li minn dejjem kien. Dan huwa s-salvazzjoni li int ħejjejt għal-ġnus għal-poplu tiegħek Iżrael bih int tkun glorjus. Dan ser iġib il-waqa u ta' ħafna il-qawmien sinjal li jkun imgiddeb tul il-medda ta' żmien. Ġisma kieneti bleħen miksur wistija xat isef bizmi. Sejfat jinfidlek ruħek ma da żmien il-ġrajiet ta' ħafna qlub moħbija għad jinkixfu l-ħsibijiet.
Xtera mill-isbaħ mhux lejla ta' fer, il-weda tal-lafda lejli tisser, u sar bniedem bħalkom f'kollox barradnu biex lejhintom tarsu bina Għal-kem dan għal-liben u l-akbar sultan li tawnek titwilet bot f'ajjar bħal dan emmu ma ġembu Giuseppe u Marija ferħana bħartitom li ġesu tarbija. Bir-raja nistet li ċifar jamlu fdid ta' sħana il-Bqara u l-ħmar. Jalla l-fer tal-lejla ntom ma'kom teħdu u matu l-istena mal-proxmu ta' smur. Xtera mill-isbaħ lejla ta' fer, il-weda tal-lafda lejla tisser. U sar bniedem bħalkom f'kollox barradnu biex lejhintom tarsu bina l-mahbub. Nisma kultant meta fil-green din vuċi moħbija fil-skin. Si provi rrid biex nemmen fik jekk ma ġembi tkun inti trid. Waħdi ma nkun qatt nibża ma nistax nex minajrek jiena ma nafx. Frilna nitolbu ta' kemin warbu bimħabtek insalvajtna Tek nixtieq u nfaħru kien tixtieq li nħobbu bħal missier narfu bimħabtek dawar il-lum ta' dak li warbu bibnek dan jitolbu. Ir-rigal għal-ħolqien ġdid jiena twilet ta' kollox isir. Aħna il-kol mistednin li bħarrajja naraw lil-bambin. Iżda l-lem mhux far imma fqabil fqar